Nsalmu l-kom ħbib imibedzina bi pjaċir u vera nħu pjaċir illi għandi dal-appuntament ma'kom ġimma wara ġimma grazzi għal Smash Communications għal dan il-programm il-Parlament tal-Poplu. Programm li Smash Communications ixandru diversi drabi matul il-ġimma iktbulna fuq parlament.smash@gmail.com parlament.smash@gmail.com semmawna leħinkom. Għax hekk ħaġa li dal-pajjiż għandu bżonn huwa iktar nies illi ma jiddejqux jitkellmu. Għax jekk nitkellmu u nkunu sinċiri m'hemmx biża' illi mhux se tingħat il-verità. U din il-verità hija essenzjali biex anka min immexxi l-pajjiż fid-diversi oqsma u faxex li għandu l-pajjiż ikun jaf illi l-poplu l-għawa ċuċ jaf jaħseb kapaċi jasal għal konklużjonijiet u fuq kollox kapaċi jikkomunika dak illi huwa l-verità. Emerson Royal Joy Vella, passoltu il-direttur, u l-lum nerġaw nifukaw. Ħbib, fuq tema li ddejjaqna insemmuha, imma li qiegħda tolli rasa ferm il fuq mill-wiċċ ripetutivament. U allura hemm bżonn ta' edukazzjoni soċjali, kliem qiebes, enforzabilità u tarif speċifiku u ċar dwar is-sitwazzjoni tas-sewqan fil-pajjiż tagħna. Fis-sena 2021 skont l-informazzjoni uffiċjali. Mietu 9 min-nies minħabba inċidenti tat-traffiku. Il-probabilità ili jkunu jmutu iktar għax mbagħad jista' jkun hemm xi ħadd li jweġġa' jinqalalu jew tinqalala jew jinqalalhom il-komplikazzjonijiet li mbagħad jiġu klassifikati taħt xi sintomu jew marda oħra. Sa nofs Marzu ta' din is-sena 2022 diġà mietu skont l-informazzjoni uffiċjali 10 min-nies. Mela 9 is-sena sħiħa 2021. U 10 wieħed iżjed sa nofs Marzu tas-sena 2022. U għalfejn dan? Pajjiżna kif tafu investa blajnuna tal-Unjoni Ewropea u ta' ħaddiema anka internazzjonali u ta' kumpaniji anka internazzjonali miljuni miljuni biex ikolna toroq aħjar interċessjonijiet aħjar u lajta kienet ħalli naslu minn post għal ieħor iktar malajr b'inqas batija tinħela inqas enerġija ta' kif jitħaddem l-apparat li nkunu qed nużaw, jista' jkun karozza, jista' jkun mutur, tista' tkun karozza tal-elettriku. Imma ma enfasizzajniex biżejjed l-aspett edukattiv. L-Ingliżi għandhom throwing pearls
before swine. Unutli grupp ta' ZS titfalhom id-diamanti? Għax jafġu fuq dawk id-diamanti, forsi provaw jikluhom, mandom ebda kontroll li jarfu li dawk ikunu diamanti, pearls before swine. U l-istess u bir-rispett kollu, ħafna missewwi għatana. Diġa għattilkom diversi drabi li espert Ġappuniż li kelli miegħi ftit ta' snin ilu għalli intom il-Maltin u l-Awċin 85% minnkom, 85% minnkom ma tafux s-suqu, t-pretendu li tafu s-suqu, tamlu l-arja li tafu s-suqu, imma ma tafux s-suqu. Għax mandkomx idea regolamenti ta' traffiku. Il-karozza, il-mutur, hija arma u strument u apparat biex iservik ħalli inti u passiġġiera li kollok miegħek u dawk ta' madwarek taslu minn post għal ieħor. Il-karozza mhijiex salott, mhux ħriġna għal passiġġata u l-karozza saret parti mill-passiġġata min ikun qed isuq moħħu jew moħħa irid ikun purament hemm. Jikkonċentra fuq it-traffiku, fuq id-direzzjoni li jrid imur jew trid tmur, li wieħed irid jaħseb f'ħin biżejjed biex jasal minn destinazzjoni għal oħra għax minkejja li wessajna ħafna toroq u infaqna ħafna miljuni biex it-toroq tagħna ġibnihom fuq livell internazzjonali fil-pajjiżi ċivilizzati. Imma xorta mbagħad f'xi mument f'xi ħin tispiċċa f'kareġġata waħda. Ġifieri jista' jkun hemm diversi karozzi ġejjin f'diversi kareġġati lil-inn jew lil-hawn. Ma jasal moment fejn tispiċċa f'kareġġata waħda. Mela, kull sewwieq irid ikollu eżami di ħafna bissimtu meta kont ngħidilkom snin ilu, eżami tittamilli eżami. U jekk ma taddix minn dal eżami mhux ix-xaħam ħalli tingħata l-liċenzja. Imma ma tingħatax il-liċenzja. Il-maġġor parti tagħna u ma neħdux fastidju insuqu bit-traskuraġni. Insuqu u nitkellmu ma' min ikollna magħna fil-karozza. U bit waħda nżommu steering u bl-oħra qegħdin impejpu jew naqbdu jew nipprovaw insibu xi affarijiet fil-karozza. Ħin adekwat biex naslu għal destinazzjoni u oħra ma nagħmlux. Tittamel il-ħin. Jekk għandek appuntament fit-tali ħin, inti trid tikkalkola. 20 minuta qabel irrid inkun fid-destinazzjoni tiegħi. Ħalli nistenna. Mela rrid naħseb skont li ma ħin sejjer ikun xem traffiku. Fej se nipparkja il-karozza? X'mixja rrid nagħmel? Irrid nara l-kundizzjonijiet tat-temp. Mhux naqbdu nistartjaw il-karozza u taħmir li nkunu ħafna minna naddu b'kemm alla ħalaq minn kull vettura. Imma di ma taqafx hemmhekk. Jekk tieħdu inċidenti reċenti
dak it-track li nqaleb fal Domoro Road u qatel ċittadin minn Nepal. Osserva kif qed ngħid. Dak it-track li kien għaddej bi speed b'sewqan ġifiri eċċessiv fal Domoro Road u nqaleb u qatel wieħed minn Nepal. Tara kif nitkellmu, il-ġurnali jekk jagħmlu. Mentri mhux it-track. Min kien qed isoqu? Li kien għaddej b'ċertu eċċessività. Smajtu xi ħaġa fil-ġurnali fuq dak il-każ? Għax hawn mafja! Niftehmu mal-kumpaniji tal-assigurazzjoni, niftehmu mal-pulizija, ħalli l-isem tat-tali ma jixxandarx biex ma tinħoloqx paniku għall-assoċjazzjonijiet tal-kumpaniji tal-assigurazzjoni għalina mafja oqra. Għax kun għadek kif xtrajt karozza jekk tmur l-għada t-reġistrat mill-ewwel jgħidulek dikha iddeprezzat b'nofs prezz ta'. Għalfejn, għalfejn qed inżommu dil-liġi tal-assigurazzjoni. Tur tassigura il-karozza b'assigurazzjoni kompleta, komprensiva. Kull sena tmur biex tħallas il-liċenzja. Isma' naqs it-trek daqs hekk tal-karozza. Fl-aħħar ħaġba żero din. Mela x'qed tiġi nagħmel nassigura l-karozza. U fuq kollox ma joħorġux ir-rapporti. Speċjalment fejn ikun hemm mewt bħal ta' dan in-Nepalis qed issir inkjesta mill-maġistrat tal-assa. Iridu jsiru rapporti. Titħol il-kumpanija tal-assigurazzjoni involuta. U kollox silenzju. Min ikun qed jaħdem l-esperti tal-qorti jitħalsu tajjeb. Imma ir-rapport x'ħan itgħallmu minn dak l-inċident? Kif se jkollna poplu iktar edukat? Illi s-sewqan daqs kemm itik pjaċir jista' jagħtik niket li jittoroq issebħu u nġabu fuq livell iktar professjonali mhux biex nużawhom bħala telliqa speċjalment fis-sigħat tal-ġurnata fejn ma jkunx hemm ħafna traffiku. Melejja ħan telqu ta'. Dawk huma armi li jistgħu jservu għall-mewt tagħna stess imma għar biex inweġġaw jew nimmankaw permanentament lil xi ħadd ieħor. U s-sistema ta' kif jiġu proċessati dal-każijiet hija tal-waħx li għandna. U qed ibat il-pajjiż, u qed ibat il-poplu, u qed ibatu s-sewwieqa, u qed ikun hemm ħafna konsegwenzi serji. Ħudu dak il-każ, riċenti. Fejn xi ħadd allegatament daħal fajt. Fit-tlieta u nofs ta' filgħodu. Sal 11 ta' filgħodu, in-nies għadhom ma waslux fuq il-post tax-xogħol ta' x'affarijiet huma. Jew bħall-każ tal-Marsa, Malta paralizzata, traffiku kull imkien sa 8 ta' flaxija, 3 sigħat, 4 sigħat fit-triq kien hemm min għamilhom. Dax pajjiż għandna. Paroli infiq tal-miljuni motija
mill-Unjoni Ewropea, ħafna minnhom. Ċelebrazzjonijiet li ħan iftu triq ġdida. Ftaħir kemm qed ninfqu miljuni. U l-iktar ħaġa importanti, l-edukazzjoni tal-hekk imsejħa sewwieqa ma tissemma mkien. Ma jistgħux joħorġu iżjed liċenzji tas-sewqan jekk ma jkunx hemm minimu ta' edukazzjoni ta' xi tfissru r-regolamenti tat-traffiku. U jrid ikun hemm forza fit-toroq tagħna li ma tarahomx pulizija tat-traffiku illi tidentifika abbuż u tuħu passi dak il-ħin. Ma jistax ikun nibdaw ngħidu ara dik il-karozza inqasmet fit-tnejn miskina l-karozza. Ejja ngħidu l-verità. Ejja nidentifikaw min kien qed isuqha. Għalfejn kien qed isuqha jekk kien il-każ b'dik il-veloċità kollha. X'issa jitgħallem il-poplu minn dal-ħniżrijiet ta' kif uħut minna isuqu fit-toroq. Mela noqogħdu ħafna butir. Dawn huma bejjem soċjali li m'għandhomx jitħallew isuqu u mhux qed ngħid għal dak il-każ jew ieħor. Imma tarahom. Jekk għandek kareġġata waħda issib daż-żibel iridu jaqsmulek żerbutu karozzi. U jsuqu b'kemm għandhom bit-tama li karozzi li jkunu ġejjin min-naħa l-oħra ma jitlux ġo xulxin. Għalfejn? Aħna għandna pajjiż żgħir u għax għandna pajjiż żgħir nitgħażlu. Kif? Tgħallem il-Ministru tal-Finanzi tagħna Clyde Caruana li bħalissa qed jibgħat iċ-ċekki jidda. Inqabatu wkoll kellu biċċa xogħol li timur jindirizza miġema ta' negozjanti ta' fint daw jagħmlu hekk imsejħin il-breakfast discussions, breakfast programs, għalija kollu ngħid insomma, jew tiekol, jew titkellem, jew titanalizza, jew ħadd uħu pjaċilli kell, inkella ħadd uqgħod titkellem fl-argumenti, ma ridx nidentifika partikolarment dal-każ daw l-hekk imsejħin. Working lunches huma kollha affarijiet tan-nejku biex nitmelu. Ma nħallu għadi. Però daqa l-Ministru stess. Biex wasal, wasal xi satej jew satej u nofs tard qalu. Għax ikun hemm m'inhiex ngħid fuq każ partikolari, xi ħanżil l-art jiddeċiedi li jrid jixrob jew issa li għandna l-kannabis. Rikreattiva joħodlu ftit kannabis. Mbagħad imur suq kemm alla ħalaq. Insa li jkun fil-periklu li jista' jmut jekk iweġġa' gravi. Kien hemm tabib riċenti illi rriproduċewh fil-ġurnali allura nista' nsemmih. Dottor Michael Spiteri, qed jgħiduli, li dan għamel appell. Dal-aħħar inċident fejn żagħżugħ ta' 28 sena tilef ħajtu u noqogħdu nibku. U kemm kien raġel qalbini u kellu karattru sabiħ. Se nsiru nafu x'kienu qed jagħmlu. F'dak il-ħin, bil-lejl, dawn iż-żewġ sewwieqa ta' dawn iż-żewġ muturi it-tnejn 28 sena li wieħed minnhom spiċċa fuq l-ieħor u wieħed minnhom tilef ħajtu. Ħa tgħidulna għala sar dan l-inċident? Min kien responsabbli li jagħtu liċenzji lil dat tip ta' nies? Li jaħsbu l-karozza u l-motur edha hemm
biex tissimbolizza l-burdata li nkunu fiha? Li nistartjaw karozza u għala bibna? Morru, għaraw, għaldo moro, il-ħnizrijiet li jisiru f'dawk il-kareġġati, dak li tjaqbes il-dak u li jorrit jitħolġu dak u ħadd m'għandu paċenzja isu kulħadd irid jaħra jew ibul taħtu. Zibel ta' sewwieqa. M'għandniex edukazzjoni għal min isuq. Saret titwerwer u tibża. Meta tittipprova ssuq minn post għal ieħor. Għax innuqqas ta' disċiplina. Dala di li tiġi taqgħod qum għala bibibiżmu. Għala bibibiżmu. Kulħadd jabbuża. Jekk hemm regoli li trakk m'għandux ikollu daqshekk piż fuqu, ejja nżommuhom dan regoli. Jekk hemm regoli li trakk irid jitatta, ejja nżommuhom. Mhux biss inħamġu kull maw għax ikun hemm diversi toroq li ma jkunux trakkijiet jew dawn it-tip ta' vetturi għaddu minn fuqhom ma jkunux mantnuti tajjeb allura żjut u ħmieġ. Imma mbagħad xej disċiplina ta' kif insuqu. Tant aħna pajjiż żgħir illi kull m'għandek tagħmel daqsxejn pjan. Jiena rrid nasal hemm, jiena noqgħod hawn, mela titlaq siegħa qabel. Pajjiżna affollat bil-karozzi. Mhux billi ngħidu għamilna t-toroq u nfaqna l-miljuni u wessajna t-toroq. Tiġi emerġenza paralizzat il-pajjiż. Trakk fit-triq Aldo Moro inqaleb. Xi ħadd qalilna eżaġġara xejn ħalli l-poplu jinsa. Xi ħadd tagħna spjegazzjoni għala Malta ipparalizzat lilha nnifisha minn diversi direzzjonijiet. Imħabba biċċa inċident ta' trakk li sfortunatament tilef ħajtu wieħed barrani, xi ħadd jgħidilna, xi ħadd jagħtina r-rapporti tal-inkjesti maġisterjali. Għax hekk naħdmu fil-pajjiż. Jew dan inċident fit-tli town of Stafelodu. U ħadd ma se ta' jmur għax-xogħol, it-toroq ipparalizzati. Għax m'aħniex professjonali. M'aħniex intizi għall-emerġenzi, nagħmlu t-toroq u mbagħad la għandek fejn taddi ambulanza, la għandek fejn min ikun qed jikkontrolla traffik jista' jiddiversifika t-traffiku. Ħalli ma neħlux. Imma dakun il-karattru imnejjek tagħna. Għaddejna minn din l-esperjenza jgħaddi ftit ta' żmien u issu ma ġara xejn. Immissa, wieħed wara l-ieħor qed nibdew. L-ieħor għax kienet ġurnata tax-xita, min kien qed isuq il-karozza, xi ħadd semma madwar 180 kilometru fis-siegħa. 180 kilometers per hour. U weħdet is-siġra! Alla ħares ma kienx dik is-siġra. Għax kieku kien jispiċċa mejja xi ħadd. U l-ieħor iddeċida li jidħol fil-ħajt. Mhux min kien qed isuq ta' le. Il-karozza baqgħet diħla fil-ħajt. Jew il-mutur baqgħet diħel fil-ħajt. Hekk nirraġunaw. Diskussjoni miċ-ċwieċ għaċ-ċwieċ. U ma neħdux passi. Ħafna paroli fil-vojt, f'dil kampanja elettorali, u daw l-affarijiet kif se nedukaw lil nanfusna biex nkunu poplu ċivilizzat u mhux imtaten bħal meta tiġi fis-sewqan. Dak ma ngħidu xejn.
xi ħadd ifettillu jaqaf nofs it-triq. Biex joqgħod jitkellem mal-kunjata mill-karozza f'nofs it-triq u żerbut ta' karozzi warajh. U malli ddoqlu l-ħon biex jimxi dal-ħanżil l-art jiġi ħafna da ta' tusa hawnhekk għax issibu. Jgħidek. Għax hu biss importanti biex joqgħod hemm jitkellem mal-kunjata ħalli jgħidilha kif marwa bint tal-lejl ta' qabel. Pajjiż tamtaten deprivati mill-edukazzjoni. Kulħadd jipparka kif ġiġi. F'nofs it-triq imbagħad ikun hemm xi ħadd innoċenti li għax għandha faċenda żgħira jew qadja żgħira tipparkja bil-pulit imma kombinazzjoni tnejn ir-roti jkunu qed imissu il-yellow lines jiġu tal-leża kawża. Hekk jaħdem dal-pajjiż. Imnezza arwenin minn kull forma ta' disċiplina. Issa riċenti wieħed wara ieħor. Kif għedtilkom f'dan il-programm. Sissa fatalitajiet sal-15 ta' Marzu tas-sena 2022 diġà mietu 10 min nies u hemm oħrajn. Għax dak ma jgħidhomx, kemm weġġaw b'inċidenti ta' traffiku u baqgħu immankati. Jew għadhom qed isofru l-konsegwenzi. Jew qegħdin f'kawż il-qorti imħabba diffikultajiet mas-soċjetajiet tal-assigurazzjoni. Is-sewqan huwa privileġġ li għandek biex iwaslek minn post tal-ieħor. Ġala darba gvern wara gvern jista' jkun laburist jew nazzjonalist, aħna niġu nitnejku. Ma kinux kapaċi jaħsbu biex ikollna sistema ta' maneġjar ta' traffiku iktar responsabbli. Min jgħid irid it-train, min jgħid irid iġib il-karozzi l-kbar l-oħra. Għalhekk il-poplu m'għandux fiduċja fit-trasport pubbliku. Irridu naħsbu fuq din l-arma potenzjali li tista' toqtolna bis-serjetà. Inkella ħanispiċċaw nibku u jiddispjaċina u ngergru ta' iktar inċidenti fatali ta' traffiku. Per karità, ħbieb, poplu Malti u għawġi, intom barranin li suq fosna. Ejna tukas ir-regolamenti ta' traffiku. Ejjew inkunu disċiplinati. Ejjew aħna stess, bl-eżempju tagħna, ngħinu lil xulxin. Ħalli f'pajjiżna nevitaw kemm jista' jkun inċidenti ta' traffiku u lar dawk li jkunu fatali. Iktbulna fuq parlament.smash@gmail.com. Jina Emmy Bezzina inselmilkom ningrazzja lid-direttur tiegħi Emerson Royal Joy Vella u sakemm ma nerġgħu niltaqgħu għal edizzjoni oħra tal-Parlament tal-Poplu passoltu intikom il-barka divina tiegħi. Isliem.